Kienu maqsumin f'żewġ gruppi. Grupp ta' 29 immigrant li nstabu fil-Manikata u grupp ta' 23 immigrant li nstabu fil-Qbajjar Għawdex. Għall-ewwel kien maħsub li l-immigranti il-koll irġiel waslu f'pajjiżna b'dajsa, iżda tfittxija għal din tal-aħħar mill-pulizija ir-riżultat fin-negattiv. L-immigranti li huma Palestinjani, Eġizzjani u Libjani qalu lill-pulizija li ħallsu ammont ta' flus lil persuni Maltin li ma jafux min huma biex iħarbuhom lejn l-Italja. Jidher li l-vjaġġ klandestin kellu jsir fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt aktarx lejn Ragusa. Għal xi raġuni l-Maltin li kienu jorganizzaw il-vjaġġ abbandunaw il-pjanijiet tagħhom u ħallew lill-immigranti li kienu ħallsu għall-vjaġġ l-art. Fuq il-post kienu msejjaħ għall-Pulizija tal-Immigrazzjoni, dawk tad-Distrett u tal-Mowbajl. L-immigranti li kienu l-Manikata intlemħu tilajn mal-irdumijiet. Il-grupp ta' migranti li nstabu l-Qbajjar ittieħdu fil-garaxx tal-Pulizija ta' Għawdex fir-Rabat fejn minn hemmhekk ġew trasferiti lejn Malta għad-depo. Il-Pulizija għaddija bl-investigazzjoni tagħha biex jiġu interċettati l-Maltin li kienu wara dan il-vjaġġ klandestin.